Lajnejn huma dik il-parti tal-ġisem li verament jolqtu lajn. Allura meta xi ħaġa tmur ħażina jew inkella maż-żmien meta fxint lajnejn qishom jinxtorbu, inkunu rridu nagħmlu xi ħaġa biex nidhru iktar friski. Eżattament, eżattament. Mill-esperjenza tiegħi lajnejn hija xi ħaġa li n-nies igergru fuqhom ħafna. Ġieli jgerru fuq il-ġilda żejda, ġieli jgerru fuq il-linji tal-expressions li jidhru maż-żmien, konna tkellimna fuqhom fi programm ieħor. Però naħseb li ktar ħaġa li ddejjaqhom hija s-swidija. U meta lajn tkun ġol ħofra. Hija xi ħaġa li dak li jkun iġġelu jidher qishom dejjaq u għajjien. Għajjien, ekku. Fil-fatt ġieli nagħmel żball jien lin-nies out of pure concern, nejdilom, t-għem t-għera jiena, u inkonet, ma kuxet n-referi għalajni, ma kuxet n-referi li jisom kellum xie ġurnata ibsa, ma l-ewel juhdu għal-reflessjoni ta' xaħġa li t-der fuċċom, jisek għandek xaħġa li ta' jik. Issa, id-dark circles huma problematiċi ħafna, għax il-ġilda ta' taħt lajnej biex t-ranġom, għana fuq ekinkwetani. Il-ġilda ta' taħt lajnej hija irqiqa ħafna. U hija mera, ta' xemm mhux mera, tieqa għal xemm taħt. Hemm taħt hemm ħafna vini għaddejjin, ħafna ċirkolazzjoni għaddejja. Allura kull ma jidher minn taħt sfortunatament jagħti dik id-dera sewda jew viola jew blu skura skont hemmhekk qegħdin insomma. Skont il-vini li jkollok, skont id-dem li jkun għaddejjin jiena minn taħt. Hemm min ikollu jisu pigmentation, jisu fuq il-ġilda. U anka l-fatt li jkunu il-ġewwa. Issa meta jkunu deep set, jishom jidher naħna bl-Ingliż ngħidu tier trough, jisu l-kanal tad-dmuħ sewwa. Huwa pjuttost faċli li jintelab filler, ġieli semmejna filler. Filler huwa materjal li huwa magħmul biex jitpoġġa taħt il-ġilda permezz tal-labra, dejjem bil-labar. Naqra tikka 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 żgħira, qisna tnejdu 0.1 sa 0.2 milliliters fuq kull naħa. Minn dan il-filer? Laqas daqs qatra, litteralment qatra. Jitpoġġa hemmhekk u l-filler li nużaw iħobb l-ilma ngħidulu, jassorbi l-ilma u jaġi xisu sponza, qisu tpoġġi xi ħaġa hemm taħt li iżid naqal volum. Fl-istess ħin jagħti ftit minn dik is-swidija. U lajnejn litteralment jidhru iktar friski kif qed inti. Għax jimtela qisu dak il-vojt li jkun inħolo. Eżattament. Issa l-gatter il-kanal il-gandod darbajt ta' taħt lajnejn. Jinti laftit bil-dan il-filers? Kien hemm minsaqsina, mhux għal dan il-fillers biss imma għall-fillers in ġenerali. Jekk dawn il-fillers jistgħux jikkonċentraw ruhom f'post wieħed allura joħolqu boċċi pereżempju. Definitely. Jiena persuna onesta. Meta ikun hemm akkumulazzjoni ta' filler f'post wieħed. Pereżempju, rari ħafna li nara għax jekk isir, jekk jiġi messaġġi għat-tajjeb, jekk jitpoġġa il-filler it-tajjeb fil-post it-tajjeb, dik hija l-iktar ħaġa importanti u bażika. Però li nara jiena huwa pereżempju meta nagħmlu xuftejn, ftit ta' qed ngħidlek forsi waħda minn kull 500 ikollhom habit jagħmlu hekk. Jigdmu, ix-xoffa. U jekk ix-xoffa tkun mimlija bil-filler u tagħmilha fl-ewwel ftit żmien. Sijat sa l-ewwel ġrane, ta' xu aħna ngħidu sondu 24 hours biex jissettja. Meta jagħmlek, tiġi da. L-aħbarijiet tajba hija żewġ aħbarijiet tajbin. Waħda li importanti li jsir follow-up jiena qatt ma nħallix qatt imur li qatt ma nerġa' narah, li qed nieħu għalija. It-tieni nett anke s-sodisfazzjon tiegħi. U t-tielet nett jekk ikun hemm xi problemi aħjar nindirizzawhom mill-ewwel. Huwa possibbli terġa' timmessaġġjah f'postu mbagħad nitlobom biex ma jgħoddu xie jgħidu. Għas ikunu jgħafu ta' mux. Kun vizzju. Eżatt. Ġifiri, mux għax u jemigra ħanajtek jitċaqla u jmur boċċa, iktar forsi għax ikun għamil ċaħġa inti. Għajmin, mux marġin maħalfat, għajmin, emma affarijietu li ma sax tevitom kif se torqot x'tikol, aħna ngħidulhom pereżempju ma jaħdux affarijiet jaħarqu għall-ewwel 24 siegħa. Dan jisek battu għaddabtu ġol kafe jaħra jekk inti ħadd hawn min jħobb jieħu dak il-kafe jikwi. Jew silġ pereżempju, is-silġ kollox jibdel jekk titfa' ġewwa l-freezer, jekk titfa' krema fil-freezer, ma tippretendix ħadd tibqa'
bl-istess konsistenza. Allura dawn nagħtu advice. Li hemm tajb huwa waħda li tista' timmessaġġjah. U l-oħra li jeżisti għall-maġġoranza tal-fillers qisu antidote li nerġgħu nħolluh. Allura jista' jirrenġa ruħu ġifieri anywhere fuq il-wiċċ li jiġi applikat. Ġifieri, però sissa b'dawn il-metodi dejjem irnexxinna insolvuha, importanti li dak li jkun iċempel u jiġi. Aħjar milli qod jibża. Wieħed irid imur għall-parir l-ewwel, dan ma jfissirx għax inti mort għamilt consultation dak li jkun se tmur u tagħmlu bil-fors, ġifieri inti trid tassirixxi ruħek tiġi assigurat. Tiġi assigurat. Illi se jista' jiġri hekk u hekk ma dawn l-affarijiet huma rari, però hemm rimedju. Għax l-importanti li għal xi ħaġa ħażina jista' jkun hemm rimedju. Eżatt, waqt ikun affarijiet tiegħek tintendi jekk inti titħolx għal dan it-treatment jew lejla. Ġifieri dak il-dark circles li għadna apparti il-ħofra id-dark circles u mbagħad jiġu rrenġati xi daqsxejn ukoll minħabba li jkun hemm il-filer. Għax ix-shadow. Għax ħafna darbi tkun ix-xedow ukoll tal-ħofra nifisha. Jisu għandu bżonn cushion bejn il-ġilda u xemm warajha. Ekku. U jaġixxi hekk.